Wara l-għarqa, in-nies bdew mill-ġdid jinxterdu mad-dinja kollha. Bdew jivvjaġġaw minn post tal-ieħor u jsibu artijiet fejn joqogħdu. Xi wħud għadu fuq art jisimha Babel. Hemm bdew jibnu djar, ikabbru l-familji, ikabbru l-ħxejjex u bnew raħal flimkien. Waqt li kienu hekk flimkien, ġiethom idea. Għax ma nibnux belt kbira għalina u nagħmlu torri kbir li jilħaq is-sema. B'hekk huma ħasbu li se jsiru aktar popolari u jagħmilhom iktar b'saħħithom mill-oħrajn li dawn kienu qed jgħixu b'mod sempliċi. It-torri beda jinbena ġebla fuq ġebla. Huma bdew jindunaw bl-importanza li jaħdmu ma' xulxin u ħasbu biss li jidhru kbar u b'saħħithom, tant li huma insew lil Alla. Dawn in-nies ma kien se jwaqqafhom ħadd. Huma kienu li se jmexxu kollox. Bdew isiru aktar u aktar b'saħħithom. Kienu qed jibnu belt enormi. Iżda Alla ra supervja kbira tagħhom, tant li ma taw każ xejn tiegħu. Unduna li kienu qegħdin fl-iżbal u dan l-iżbal kien se jibqa' jikber magħhom. Għalhekk hu ħaseb pjan biex dawn in-nies jindunaw kemm fil-verità ma huma xejn. Alla ħawdilhom il-lingwa tagħhom. Issa bdew jgħidu lil xulxin: għandi bżonn il-martell. Imma ħadd ma beda jifhem lil ħadd. Ma setgħux ikomplu jaħdmu hekk flimkien għaliex ma bdewx jiftehmu. Il-pjan li jibnu t-torri spiċċa fix-xejn għax kulħadd beda jitkellem b'lingwa differenti. Dawk li bdew jitkellmu l-istess lingwa bdew jgħixu flimkien. Bdew jindunaw li tagħmel iktar sens li tgħix b'mod sempliċi u kulħadd iqis lil xulxin indaqs.